tfittex li tagħmel irrida tagħha. X'iġi firigef? Ekku hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu b'ħajjitna, hemm affarijiet tajbin u hemm affarijiet li huma ovvjament ħsiena, imma anke mill-affarijiet tajbin irridu nafu jekk alla verament jixtieqni nagħmilhom. Għalhekk hemm bżonn it-talb, id-dixxerniment, l-insaqsu u naraw verament alla x'qiegħed issejjaħ minni. Tfakkarni wkoll meta Ġesu qal mhux kull min jgħid li mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel irrida ta' missieri li hu fis-smewwiet.